Wasal iż-żmien illi nirranġaw id-dera ta' pajjiżna. Sostniet dan il-Kamra tal-Kummerċ kif esprimiet l-inkwitt tagħha l-fatt li fl-aħbarijiet internazzjonali Malta qed tiġi deskritta bħala id-destinazzjoni ideali fejn it-turisti jsibu l-alkoħol irħis, il-konsum ta' droga legali u tbaħrit garantit. Iċ-Chamber saħqet li din l-immaġini qed timmina għal kollox id-direzzjoni li pajjiżna għandu jieħu f'dawk li għandu x'jaqsam mas-settur turistiku. U tmur kontra dak kollu li l-gvern ilu jwiet, ċoe turizmu li jibbaża fuq il-kwalità. Nan fil-waqt li insistiet li għalkemm in-numru ta' turisti li żaru l-Gżejjer Maltin żdiedu, fil-verità l-infiq tagħhom naqas. Iċ-Chamber spjegat li b'mod konsistenti qed tibqa' tappella lill-Gvern biex jiffoka aktar fuq il-kultura u l-istorja fost oħrajn. Ġi spjegat ukoll illi l-ħidma m'għandix tibbaża biss fuq il-marketing u l-PR, imma fuq ir-rinforzar brabta mal-iskart, fuq l-indafa, l-ordni pubblika, ibħra notfa, provvista tal-enerġija denja u inqas traffiku. Bil-għan illi t-turist igawdi minn esperjenza ta' kwalità. Il-Kamra tal-Kummerċ insistiet li anke l-fatt li kullum kien jinsab taħt kostruzzjoni dan qed jaffettwa l-esperjenza tat-turist. Għaldaqstant, appellat illi d-dera ta' pajjiżna għandha tiġi riveduta mill-aktar fis. U jekk ma narawx azzjoni tanġibbli biex Malta tkun destinazzjoni ta' sustanza, il-viżjonijiet, riformi u strateġiji se jibqgħu fuq il-karta u ma jkunu swew għal xejn. Finalment, iċ-Chamber sejħet għal azzjoni immedjata mill-awtoritajiet kif talbet biex Malta tiġi mħarsa u terġa' ssir destinazzjoni ta' kwalità u mhux sempliċiment hotspot tal-parties biss.